Fil-bidu tar-Randan imqaddes fil-Knisja ċkejkna tagħna ta' Sant'Antnin hawnhekk f'Ajnsielem Għawdex kellna x-xorti li jkollna il-kurċifiss mirakulus ta' Ġiesu. Ħadna l-okkażjoni biex flimkien bħala Knisja inħarsu lejn dak li kienu nifdu, nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq l-imsallab. Sejrin nibdew il-ġimgħa mqazza bħatt il-palm, ġranet sbieħ li se jerġgħu jgħinuna biex għal darba oħra permezz tal-liturġija u 3 ijiem qaddisa tal-Għid inħarsu lejn dak li ġie minfut għalina u li bil-pjagi tiegħu ġejna mfejqa u salvati. Insellmilkom u nistedinkom għal 229 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Din is-sena f'ħatt il-palm sejrin nisimgħu ir-rakkont tal-passjoni skont San Luqa. Anki San Luqa jenna biex nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq l-imsallab u b'mod partikolari. San Luqa jenna biex inħarsu lejn il-passjoni imma fuq kollox lejn is-salib ta' Ġesu, anzi lejn l-imsallab bħala l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-ħnina infinita ta' Alla l-Missier għalina. Ħnina li tidher fil-kelmiet ta' Ġesu anki waqt it-3 sigħat tal-agunija. Hemm żewġ kelmiet li jfakruna li Ġesu huwa ħnina inkarnata, ħnina magħmula bniedem. Il-ħnina talla magħmula bniedem u msalba bil-qawwa tal-imħabba għalina. Ġesu jistqar Missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. F'dak il-mument traġiku tal-passjoni Ġesu mhux jirvilla u jiddispra u jisħet lil dawk li salbuh imma jaħfrilhom. Missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U ftit qabel ma jagħti l-aħħar nifs tiegħu Ġesu jdur bħarsa ta' ħnina lejn dak il-ħalliel illi jgħidlu mulej Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu, ħnina inkarnata, idur fuqu u minkejja id-batija atroċi li minna kien għaddej jistqar illum tkun miegħi il-ġenna. Ejjew nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq l-imsallab u niggustaw fih l-imħabba tremenda tal-Missier li għandu għalina fis-salib ta' Kristu. Jalla s-salib ikompli jkun għalina, jalla l-imsallab ikompli jkun għalina dawl ta' mħabba. Dawl ta' mħabba illi jimlina bil-ħnina tiegħu li taħfrinna u s-salvana. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.